L-intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jselmilkom u jilqakom għall-34 program mis-sensiela l-intervista. Illum ser nagħlqu s-sezzjoni ta' programmi introduzzjonijiet li għandna l-kampjonati prinċipali tal-futbol li n-netwerk ta' il-Kamra Sportiva ser kun qed ikopri matul dan l-istaġun. Illejla ħanitkellmu fuq il-kampjonat nazzjonali amatorjali flimkien mal-mistednin tagħna illi huma Stephen Kalleja, il-Viċi President ta' Birżebbuġa St. Peters li qegħdin taraw fuq in-naħa ta' fuq ix-xelluk u ħdeħ fuq il-lemin għandna lil Brian Bartolo illi huwa il-coach tal-Mellieħa. Passoltu nfakkarkom li jekk għandkom xi kummenti, domandi lil mistednin tagħna jew xi rimarki ġenerali fuq il-kampjonat nazzjonali amatorjali illi tridu tagħmlu tistgħu tagħmlu dan billi tħalluhom fuq il-sezzjoni tal-kummenti illi għandna apposta fil-post li fija qed inxandru dan il-programm. Infakrukom kolli bħalissa għandna xi aġġornamenti qabel ma nibdew nitkellmu fuq il-kampjonat nazzjonali amatorjali fuq it-tazz tad-dinja tad-darts li hemm għaddejja li s'issa għandna daw ir-riżultati. Litwanja 5 Ungerija 3, Polonja 5 Repubblika Ċeka 2, Ġibilta 4 Singapore 5, Singapore li rkupraw minn żvantaġġ ta' 2 b'xejn, fil-waqt li l-Istati Uniti tal-Amerika rebħet ma' l-Iżvezja 5-1 fuq id-darts ukoll ħanibqu naġġornawkom as we go along. Biss ejja ħalli morru għat-tema tal-programm tal-lejla li għal-kampjonat nazzjonali amatorjali u tajjeb illi nibdew billi naraw naqra minn huma t-timijiet illi ser ikollna f'din l-kompetizzjoni din is-sena permezz tal-ewwel grafika li ser nippreżentalkom. Sezzjoni A għandna lil Attart, Birżebbuġa St. Peters, Dingley Swallows, Gargur, Axa, Kalkara, Imsida St. Joseph, Siġġiewi, Taxbix u Xajra Tornadoes. Minnaħa l-oħra f'sezzjoni B għandna lil Kirkop United, Marsa Skala, Mdina Knights, Mellieħa, Imtarfa, Ormi, Santa Venera Lightnings, Zabba St. Patrick u Zuriq. Stephen, ħanibda bik. Merħba fil-programm l-intervista ta' din il-ġimgħa u grazzi tal-li bħala Birżebbuġa St. Peters aċċettajtu li tattendu għal-programm tal-lejla. Din is-sena għażiltu li tmorru għal diversi players t-esperjenza bħal Alan Tabone, Leighton Mifsud, per eżempju, u Just Mike Cesare. Kemm taħseb illi dawn il-players flimkien ma' oħrajn tal-lokal jistaw jgħinukom biex iġibu pożizzjoni rispettabbli fil-klassifika tas sezzjoni tagħkom? Ringrazzjak tal-istedina. Il-dis-sena dal-istaġun li ġej komplejna nibnu fuq l-istaġun li għadda. L-istaġun li għadda il-coach Paolo Camilleri kien l-ewwel staġun li ħadd mexxija tat-tim tas-seniors fis-sena. Beda jibni fuq il-players li kien hemm u ħassejna ħtieġa li biex inkunu aktar kompetittivi ridna nġibu ċertu players ta' esperjenza. Fosthom il-players li semmejt inti. Ġifieri iva, l-iskop tal-klab tagħna huwa li din is-sena nagħtu challenge ħalli nitilgħu diviżjoni l fuq. Is-sena li għaddiet, sfortunatament, konna bdejna naqra il-kampjonat fuq nota tajba, tlifna xi punti bil-ħmerijiet u sfortunatament tlifna l-possibilità li nilagħbu fil-playoff. Però din is-sena l-iskop huwa kompletament iktar aggressiv u forsi niċċanzjaw
nitilgħu għal-Diviżjoni ta' Challenge. Grazzi lilek Stephen. Brian, merħba fil-programm tal-lejla. Min-naħa l-oħra mellieħa qegħdin f'sezzjoni B li fuq il-karta tidher iżjed kompetittiva mill-sezzjoni A. Biss għalissa jħan nitkellmu naqa' fuq it-tim tiegħek in ġenerali. Kemm taħseb illi wara l-sena li għaddiet wasaltu għal playoffs, din is-sena bl-iskwadra li preparalek il-kumitat tista' tkun protagonista din is-sena? Għanta l-ewwel qed insellem lilek lill-ħabib tiegħi Stephen u l-segwaxi kollha ta' dan il-programm u ringrazzjak din ovvjament. Naqbel miegħek illi sezzjoni B fuq il-karta hija iktar kompetittiva, però ovvjament il-futbol ma jitlax fuq il-karta, il-futbol jitlaq fil-ground u fil-ground min ikun l-aħjar fil-ġurnata normalment jerbaħ il-logħbiet. Bħala skwadra aħna mis-sena l-oħra law naqsulna xi players, sena l-oħra fil-fatt wasalna anke sal-playoffs. Dis-sena naqsu xi players, però ġibna xi players oħrajn, ma tanna xi players li qegħdin jippruvaw u għadna ma reġistrajnihomx jiġifieri. Però aħna jien ma nistax ngħid l-istess bħal Stephen għadu kemm qal l-intenzjoni tagħhom hija illi jiċċallenġjaw għall-unuri u naħseb illi fl-opinjoni tiegħi dejjem naħseb illi għandhom biex jiċċallenġjaw għaliex anki fil-grupp li qegħdin nerġa' ngħid fuq il-karta jidher li se jkunu protagonisti, però aħna dejjem nirraġunaw, nibdew, nieħdu logħba b'logħba, aħna issa jien dan huwa r-raba' staġun tiegħi bħala coach tal-Mellieħa, inna 3 snin nibnu, naħseb is-sena l-oħra għamilna pass importanti fil-mod ta' kif nilagħbu l-logħba u dis-sena ovvjament rridu nkomplu nibnu fuq dak. Però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar nimxu logħba b'logħba u naraw biex naslu. Qed naraw ukoll ibdew daħlin xi kummenti, insellem lil Emanuel Cardona li qed jgħidilna proset il-Kamra Sportiva tal-programm minn l-iktar interessanti li qegħdin tagħmlu, nħeġġitkom biex tikkummentaw hawnhekk ukoll u issaqsu d-domandi jekk ikun hemm il-bżonn. Ħanibdew issa b'domanda naqriżjed ġenerali li se tinvolvi it-tnejn li intom anke forsi noħolquna diskussjoni bejnietna it-tlieta illejla. Taħsbu illi dan il-kampjonat l-Amateur League huwa pjattaforma ideali biex players żgħażagħ sew tagħkom kif ukoll oħrajn anke minn ta' klabs li jinsabu f'diviżjonijiet ogħla ikunu jistgħu jkomplu jiżviluppaw mingħajr il-pressjonijiet li forsi diviżjonijiet oħrajn superjuri jirrikjedu. Ħanibda bik Brian bħala coach u mbagħad naqbes għal Stephen li wkoll jista' jitkellem mill-dirigenzjali ħanejdu hekk. Jiena nemmen ħafna fiha din li qed issemmi inti. Jiena dejjem ngħid illi plejer illi qiegħed jilgħab f'diviżjoni, qiegħed parti minn tim f'diviżjoni u jara illi mhux ħajamilha f'dik id-diviżjoni jew għadu ma wasalx biex jagħmilha f'dik id-diviżjoni, għandu jmur f'diviżjoni iżgħar ħalli ovvjament ikompli jibni lilu nnifsu sakemm ikun preparat biex jilgħab fid-diviżjoni fejn jixtiequ. Ovvjament id-diviżjoni tagħna li hija l-Amateur League as such m'hemmx pressjoni żejda fiha, allura għal dawn il-plejers żgħażagħ illi speċjalment dawk iż-żgħażagħ li jkun għadhom kemm spiċċaw mill-under 19s u jkun għadhom ma jagħmlux il-grade biex jilagħbu fil-first team ta' timijiet ta' Premier jew First. Hija pjattaforma tajba, pjattaforma sabiħa ħafna il għaliex din id-diviżjoni tilgħab anke kontra players illi huma jew ex-Premier Division, players illi huma barranin. U allura inti ħadd imbena, jiena nsemmi każ pereżempju s-sena l-oħra jiena kelli plejer illi ġie miegħi għamel sena miegħi, dis-sena reġa' mar fit-tim fejn qiegħed, ċoe fit-tim ta' fejn u jappartjeni,
jidher li se jkun qiegħed ħanejdek jiġġieled sewwa l-postu biex jilgħab mal-11 u Ma qiegħed anke tixtieqx issemmih. Is-sena l-oħra kelli l-Isaac Kutajjar li huwa tal-Pjetà. Isaac qiegħed anke fil-tim nazzjonali tal-Under 19, ġifieri dan għamel staġun jilgħab fil-diviżjoni tagħna, għamel staġun jaqla ġo fih ħanejdek u ovvjament għamel il-progress li kellu jagħmel u dis-sena jidher li ħajkun anke protagonista mal-Pjetà u minn hawn nawguralu li jkun ovvjament protagonista. Għaddejt punt, Brian, illi sensaqsi li imma nixtieq nisma' wkoll minn naħa ta' Stephen il-fatt illi hemm players li kellhom esperjenza fi Premier League ukoll fosthom nistgħu nsemmu l-Alantaboni tal-istess Birżebbuġa illi ukoll qegħdin jilagħbu f'din id-diviżjoni kemm jistgħu jgħinu dawn fl-iżvilupp tal-players żgħażagħ. Stephen, ħanisma' tiegħek l-ewwel. Waħda mir-raġunijiet aħna fil-fatt morna semmejt l-Alantaboni hija biex l-esperjenza li għadda minna hu fil-mattimijiet li lab. U tiġa anka waqt il-sessions li qed jagħmlu ta' training u qed tiġa qed jgħaddi l-messaġġ u anka daw bħalma tinti il-diviżjoni tagħna hija pjattaforma fejn jistgħu jmorru dawn il-players iż-żgħar li għandhom fejn il-futur biex ikomplu jikbru. U hemmhekk li jrid ikun hemm imbagħad hawnhekk Brian naħseb jifhimni mill-ewwel il-coach fejn irid iżewwa u jimmerġa l-esperjenza tal-players bħalma semmejna lil-Alan ma' players li għadhom żgħar m'għandhomx il-ħażen tal-logħba, it-teknika u allura bħalma qal Brian iktar kmieni jagħmlu staġun jaqalgħu, allura rridu jkunu jarfu li bid-daqqiet li ħajqalgħu illum ħaddihom is-saħħa ħajtalmu il-mod ta' kif għandhom imexxu l-ballun, ħajtalmu t-teknika tal-logħba, ħajtalmu ikunu f'tim fejn inti għandek dak li huwa antik ma' dak li huwa għadu jibda u nemmen iva li players ta' ċertu esperjenza fil-Premier, anke mhux Premier, forsi anke First Division li kienu llum huwa sar Challenge League li qed jilagħbu fil-livelli tal-Amateur League. Naħseb iva għandhom fejn jagħtu biżżejjed esperjenza lil dawn il-players iż-żgħar. Nemmen ukoll li d-diviżjoni tagħna hija diviżjoni li tista' tmexxi il-players ta' li huma żgħar. Sfortunatament ħafna mill-players ta' ċertu età once li joħorġu mill-tim tal-youth ma jsibux posthom biex jilagħbu mat-timijiet u jgħidu ħanżar ma' nitilqu. L-Amateur League hija hemmhekk prattikament biex jagħmel tajjeb. Fil-fatt is-sena li għaddiet jekk tħares lejn ħafna mill-clubs li labna ħafna players li huma ta' età prattikament żgħir, ġifieri li tagħti l-esperjenza, il-players qed jiġu hemmhekk qed jilagħbu minn qalbhom, qed jilagħbu l-logħba u qed jieħdu pjaċir u meta għandek persuna li qed tagħmel dak kollox tħobb il-logħba awtomatikament ħadtik ngħidu ma forsi m'hemmx ir-riżultati, però l-istaġun ta' wara dik is-sena li jkun għamel qed jilgħab fil-istaġun li għadu qed jikber fit-teknika tiegħu, is-sena ta' wara żgur ħajkun tgħallem mill-istaġuni ta' qabel. U taħsbu li permezz dan kollu il-livell tal-players li qed ikun f'dawn il-kampjonati qed jogħla? Jien ngħidlek iva. Però mbagħad jiddependi mill-individwu wkoll. Jekk ikollok individwu li jista' jkun għadu jibda, jista' jkun ta' talent, jista' jkun jekk l-individwu ma jżomm saħeħ mal-art u jipprova jibni l-karriera tiegħu bil-mod, għadha l-karriera ma tibniex daqqa. Karriera titbati, taħdem għaliha u trid tkun parti minn tim, ma ninsewx li aħna nilagħbu logħba ta' tim, u logħba ta' persuna individwali. Allura bil-fors trid taħdem fil-kollettiv.
U hemmhekk fejn jidħlu il-kumitati, jidħlu il-technical staff biex iżżomm dan il-bilanċ u iżżomm il-plejers tiegħek fid-direzzjoni li trid twassalhom. Brian, għadek xi żżid? Jiena bħala livell tal-Amateur League naħseb illi ola ftit, però nistenna li jola iżjed. Illa għaliex naħseb illi għadu m'għolix daqskemm kont nistenna li jola. Però X'kienu l-aspettattivi tiegħek? Sorry? X'kienu l-aspettattivi tiegħek allura? Jiena nistenna illi nara futbol aħjar l-Amateur League. Għadna naraw ċertu timijiet illi l-futbol tagħhom huwa iktar distruttiv milli kreattiv. U hemmhekk jiena assolutament ma naqbilx, però kull coach, kull team għandu l-idea tiegħu li ma nistax ngħid ma jiena l-istil tal-logħba tiegħi mhuwiex dak. Però kif qal Stephen ukoll players bħal Alan Tabone. Alan Tabone għandu esperjenza kbira. Jiena l-Alan niftakru meta kont nikkoċja taqqa li kienet għandu 16 sena jew 17 jekk minn se jiżbal. Ġifieri naf il-progress li jagħmel, illum għandu esperjenza enormi x'jgħaddi lil dawn il-plejers iż-żgħar u plejers bħal Alan żgur illi huma asset għal tim bħal Birza Buġa illi jistgħu idawru l-plejers iż-żgħar miegħu, però l-importanti huwa li l-plejers iż-żgħar ikunu umli u jibqgħu umli, iżommu saqajhom mal-art, jippruvaw jinsistu għax dana ejja nkunu onesti. Ħafna tfal illi ikun għandhom 19-20 sena, 18 ġieli, u jidħlu jilagħbu logħba tnejn fit-tim tal-kbar u jibdew jaħsbu li daw ikunu saru plejers. Bir-rispett kollu lej kulħadd inkluż jiena jiġifieri għax qiegħed din id-diviżjoni, inti kull ma tkun qed tilab huwa ma' tim fil-Amateur League ta' Malta. Jiġifieri ma lħaqx livell ta' barra minn hawn, mela inti trid dejjem tkun inti naraw plejers professjonali illi waslu f'livell li ma nafx kemm il-logħba fiċ-Champions League ikunu lagħbu anke finals u u jkunu rridu jibqgħu jimprovjaw. Aħseb wara plejer għadu żgħir illi għadu dieħel fl-Amateur League ta' Malta kemm għad irid jikber u kemm irid jibqa' umli u jibqa' jisma' minn dak li jgħidu l-coaches tiegħu ħalli ovvjament jibqa' jissaħħaħ, jibqa' jinbena u fil-futur ikun jista' jilgħab f'livelli ogħla milli jien. Mela, nagħlqu qabel ma nagħlqu l-ewwel parti tal-programm tal-lejla nixtieq li naqbdu ma' tema li potenzjalment tista' tkun waħda kontroversjali. Biss ħassejna li jienu t-tim ta' preparazzjoni għal dan il-programm kellna nsaqsukom. Din hija domanda dwar l-arbitraġġ. Kemm taħsbu li dan huwa wieħed sodisfaċenti anke fid-dawl ta' diversi elementi li jkun hemm fuq is-social media mod speċjali rigward il-livell ta' arbitraġġ li qed ikun hemm fil-diviżjoni tal-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali. Ma nafx min minnkom ħaj jitfa' Stephen, nisma' tiegħek l-ewwel. Mela, naħseb il-livell ta' referees, naħseb għatem fejn ikun hemm improvement. Sfortunatament, ċertu deċiżjonijiet li jittieħdu waqt il-logħb, naħseb ikunu nuqqas biex bħalma ngħidu, bħalma players li huma ta' nuqqas ta' esperjenza f'dak li huwa fil-lig amateur. Sfortunatament, fil-lig tal-amateurs ukoll ikollok ċertu referees li ma jkollhomx l-esperjenza. X'imkien irridu jibdew. Ma nistgħux nistennew li jkollna referees li ħajħorġu mill-ewwel bil-kaxxa u jħorġu perfetti. Però iva naħseb il-livell ta' referees hemm fejn jista' jimprovja ħafna iktar milli hemm illum. Brain? Le, jiena fuq il-referees, jiena mir-referees nippretendi konsistenza u rispett. U meta ngħid rispett xi ġifieri. Jien niftakar xi 3 snin ilu jew 4 snin ilu
kienu stednuni biex immur inkellem grupp ta' referees bħala coach biex nkunu nistgħu ngħidu l-esperjenzi ta' xulxin u kif inħarsu lejn xulxin. Jien nistenna, apparti ovvjament il-konsistenza, li jiena nammetti, naċċetta illi referi jagħmel żball, naħseb daqskemm jagħmlu żball il-players. Żgur ma jagħmilx ir-referi, daqskemm nagħmlu żball aħna l-coaches naħseb li jagħmel ir-referi, jiġifieri kulħadd umanu kulħadd jagħmel l-iżbalji. Imma l-problemi hija li meta jagħmel żball ir-referi ibagħti tim, meta jagħmel żball it-tim ibagħti hu stess. U allura ovvjament il-konsistenza jekk għamel żball favur tim u għamel żball favur it-tim ieħor ma tkunx waqt id-dinja. L-għar meta ċertu żbalji isiru u f'ċertu okkażjoni jieħu dik id-deċiżjoni u ċertu okkażjoni jieħu differenti. Ġifieri dik nistenna, però mbagħad ir-rispett. Ir-rispett għandu jkun illi kulħadd jifhem illi aħna kollha stakeholders tal-logħba tal-futbol. Mela il-players għandhom il-parti tagħhom x'joffru għall-logħba, il-coaches għandhom il-parti tagħhom, ix-xogħol tagħhom x'joffru għall-logħba u r-referi l-istess ħaġa. Mela jiena bħala coach irrid nifhem ix-xogħol tar-referi x'inhu, napprezzah u nirrispettah, u r-referi irid jifhem ix-xogħol tal-coach x'inhu u japprezzah u jirrispettah. Ġifieri jekk hemm jien naf waqt il-logħba u jiena bħala coach jien naf kien hemm deċiżjoni ma qbilx magħha u għajjat jew whatever, hija xi ħaġa normali, m'hemmx għalfejn issir storja fuqha. Jiena nieħu pjaċir pereżempju dejjem insemmihom dawn tliet referees illi llum m'għadhomx jirrefjaw għalhekk ħansemmihom illi sfortunatament m'għadhomx jirrefjaw, però jien niftakar Mario Apap, Estardi u Clayton Pisani. Dawn ikunu qed jirrefjaw bil-kemm tinduna li qed jirrefjaw. U anke jekk taqbad tajjat, jiena bħala coach naqbad ngħajjad u jien naf għax ma qbilx ma' deċiżjoni, ħafna drabi laqqas biss jikkalkulawk. U l-mument li ma jikkalkulawk inti mingħajr ma trid ħadd ikkalma u tieqaf. Imma jekk jibda idur fuqek u jgħeddek għax ħanitfak il-barra, iktar tirvella u iktar tiġi sħuna s-sitwazzjoni. Imbagħad issibgħu referees Brian illi wkoll biex anke nkompli nżid mal-argumenti tiegħek ikunu jridu jidhru, jkunu jridu jagħmlu tal-protagonisti fil-ground. U li kapaċi joħolqu anke jitilfu l-kontroll tal-logħba minħabba dan l-element ta' protagonizmu. Li mhux bil-forsa x'ikunu jridu huma biex jidhru, ikunu minnhom l-istil tagħhom hekk. Imma l-iktar referi tajjeb għalija huwa dak li l-inqas li jidher. Jekk ir-referi, jekk bil-kemm tinduna illi fil-logħba hemm referi, jien għalija dak huwa referi eċċezzjonali. Tajjeb wisq, mela l-ewwel parti tal-programm tieqaf hawnhekk, ibqgħu magħna għaliex wara dan il-blokk qasir ta' riklami mhux biss ser inkomplu bil-tieni parti tal-programm iżda wkoll għandna kumment minant persuna li prattikament hija risposta għal Brian, jiġifieri ibqgħu magħna għaliex it-tieni parti tal-programm mistennija tkun waħda interessanti. Fuq Facebook għal iżjed informazzjoni.
Merħba lura t-tini parti tal-program l-intervista, il-network il-program ta' diskussjoni sportiva l-network ta' Antonello Sports Blog, jew kif nissa qed insejħula b'isem il-ġdid tagħna il-Kamra Sportiva, itella ta' kull nhar ta' ħamis illum qegħdin nagħmlu programm li rigwarda il-kampjonat nazzjonali amatorjali li se jibda l-ġimgħa d-dieħla flimkien miegħi Antonello Abela u mal-mistinnin qegħdin tarawha fuq illi huma Stephen Kalleja, l-Viċi President ta' Birżebbuġa St. Peters fuq in-naħa tax-Xelluk u fuq in-naħa tal-lemin Brian Bartolo illi huwa il-coach tal-Mellieħa. Għandna aġġornament ukoll mit-tazza tad-dinja tad-darts fejn l-Iskozja ta' Peter Wright u John Henderson ma kellhom ebda problema kontra ċ-Ċina fil-fatt rebħu 5-0 dawn huma logħbiet ta' l-ewwel round. Issa mistennijin jilabu l-Olanda ta' Michael van Gerwen kontra id-Danimarka biss. Immorru l-ura għas-suġġett tal-programm u Brian, għandi kumment għalik minant Brady Buġeja li nixtuq ukoll minn hawnhekk inselliblu qed isegwi dan il-programm u naħseb xtaq jirribatti ftit il-kumment li għaddejt int fuq l-istil tal-futbol. Brady qed jgħidilnek fil-fatt ħafna mit-timijiet li kienu jagħmlu parti mit-tielet diviżjoni l-antika, l-istil tal-lob tagħhom huwa distruttiv u dawn illum il-ġurnata jinsabu fil-Amateur League. Min-naħa pożittiva naħseb li l-Amateur League huwa booster għal dawn it-timijiet biex jilħu ċertu standards sew fil-ground u kif ukoll fl-amministrazzjoni. Brian, ħalli intik id-dritt ta' tweġiba u mbagħad jekk Stephen uħoss li għandu jżid xi ħaġa, go ahead. Naħseb li pratikament il-komment li għadda tal-ħabib tagħna, naħseb li huwa l-istess komment bħalmet jiena illi l-lob tagħhom huwa ftit iktar distruttiv milli kreattiv, però bħalmet qabel jiena wkoll il-livell qiegħed jola bil-mod u nistenna li jkompli jola. U għalhekk fil-bidu qed jiena illi nistenna li l-livell ikompli jola, illa għaliex meta jkollok tim distruttiv. Il-logħba tkun daqsxejn apparti li tkun diffiċli, tkun iktar logħba magħluqa. Meta inti jkollok żewġ timijiet li jippruvaw jilagħbu l-futbol, iħobbu jilagħbu l-futbol. Hemmhekk ikollok logħba li tkun ħafna nisbaħ għal min qiegħed jara, ħafna nisbaħ għal plejers li qed jilagħbuha u ħafna nisbaħ għalina l-coaches biex tagħmel xi tibdiliet tattiċi waqt il-logħba illa għaliex tkun tista' iktar ħanejtek timraħ fil-kapaċitajiet tiegħek. Ma nafx hekk tix'iżid xi ħaġa, Stephen. Jiena l-kumment nixtieq nżid huwa da, ma ninsewx li dan l-istaġun kien l-ewwel staġun tal-Amateur League. Mela ċertu clubs li dejjem kienu jilagħbu jikkompetu fid-diviżjoni inferjuri li kienet it-third division, illum issa għandhom il-possibilità li jibdew esperjenzaw affarijiet differenti. Jiena nħares lejn il-klab tagħna ta' Birżebbuġa meta konna tlajna fil-First Division. Għalina kienet esperjenza ġdida. Qatt ma konna fil-First Division, kienet l-ewwel darba tlajna, konna minna 4 staġuni fila u hemmhekk tallimna ħafna affarijiet, mod kif għandek tmexxi klab, mod kif għandek telab il-logħba, mod kif għandek ħares lejn ċertu affarijiet, jiġifieri anke l-istatus tal-klab. U hawnhekk naqbel ma' Brian fejn l-Amateur League inħoss li għadu qed jikber, għadu qed jimmatura u nispjera li bħalma ċenna iktar qabel Brian għalija ikun iktar interessanti għaliex il-klabs li hemm kollha jistgħu jagħtuk logħba. Però il-logħba skont aħna ħobbu naraw il-logħba il-balun imexxi. Il-balun mhux inti tingħalaq, tiddefendi liġi u tajjar il-fuq. Dak mhuwiex logħb li nixtiequ naraw. Allura fid-dawl ta' dan dak qed issemmi Stephen biex anki inkomplu ma' l-iskaletta li għandna għallejla. Taħseb illi l-amalgamazzjoni illi
kien hemm bejn it-tieni u t-tielet diviżjoni l-antika għenet biex il-level jibda tila l-fuq f'din id-diviżjoni? Li għamlet żgur f'dan l-ewwel staġun huwa li tat l-opportunità lil teams li dejjem kienu jikkompetu fil-diviżjoni tal-Green ħasem il-Marsa Skala pereżempju, Marsa Skala is-staġun li għadda ħadmu tajjeb tqis li għadu klabb prattikament żagħżugħ għadu m'ilux ħafna snin jikkompeti, però l-istaġun li għadda għataw figura tajba bil-amalgamazzjoni. Clubs bħalna li aħna minna labna fil-First Division kienet nadulek naqra challenging. Tlifna l-punti orat, ma kienx forsi il-players li kellhom ċertu esperjenza, kellhom naqas tal-esperjenza u għalhekk din is-sena iffukajna li ġibna players ta' ċertu esperjenza. Allura hawnhekk iva nemmen li il-level tal-Amateur League għada pitada ħajkonna kampjonat li ħajibda jagħti pjaċir bħalma jagħtu kampjonati tal-Premier u kampjonat tal-Challenge League. Brian, x'taħseb inti? Naħseb kif qal Stephen, dis-sena kienet l-ewwel sena tal-Amateur League, ovvjament issa diħlina t-tieni staġun tal-Amateur League kif ġie issa, però naħseb illi il-pandemija gerfxet naqra il-format tal-lig, imma naħseb illi x'in il-format tal-lig jiġi kif kien ippjanat mill-MFA. Naħseb ikun ħafna iktar sabiħ, ħafna iktar interessanti u naqbel ma' Stephen illi ċertu klabs li kienu fit-tielet diviżjoni issa għandhom iċ-ċans li jilagħbu ma' klabs li kienu f'diviżjoni naqra ola minnhom. Dawn it-timijiet għax bil-fors ħanejtek kellhom jollu l-livell tagħhom. Però fl-aħħar mill-aħħar jien iftakar sentejn ilu aħna tlifna l-punti kontra t-timijiet iż-żgħar. Ma ta' fuq ġibna riżultati tajbin ħafna, ma żgħar tlifna l-punti. Issa li għaddit kien storja totalment differenti. Irbaħna l-punti ma' t-timijiet iż-żgħar, però tlifna l-punti ma' t-timijiet ta' qudiemna. Jiġifieri naħseb illi dal-kampjonat sabiħ għalhekk ukoll għax ma toħodlux kopja eżatt x'ikun se jiġri. Mela, immorru issa biex nibdew nitkellmu naqra fiżjed dettall fuq il-żewġ sezzjonijiet illi għandna. Nibdew b'sezzjoni A. Stephen, mela fakrukom illi hemm Attart, Birżebbuġa St. Peters, Dingley Swallows, Gargur, Għaxa, Kalkara, t-timijiet ukoll qegħdin tarawhom fil-grafika, Imsida St. Joseph, Siġġiewi, Taxbiex u Xajra Tornadoes. Stephen, nixtieq nisma' minn għandek sa fejn temmen illi Birżebbuġa St. Peters jistgħu jaslu din is-sena fil-kampjonat u lil min tara bħala favoriti illi jagħmlu il-pass tal-promozzjoni minn sezzjoni tagħkom. Is-sezzjoni tagħna għalkemm fuq il-karta ma tidhirx daqshekk kombattuta bħalma sezzjoni B. Però xorta hemm timijiet li l-istaġun li għadda kienu qegħdin labu għal playoffs. U għataw ukoll marru pożizzjonijiet li marru jekk issemmi għandek il-Ħattar, għandek is-Siġġiewi, għandek il-Xajra, għandek l-Imsida St. Joseph. Kollha qegħdin hemmhekk, però apparti dan kollu, nemmen iva li aħna din is-sena għandna target, dan it-target huwa li niċċellenġaw għall-promozzjoni u naħseb li fis-sezzjoni li qegħdin fiha aħna nemmen li nistgħu naslu għal dan il-target li nippjanaw għalih. Brian, inti li qed tara din is-sezzjoni darba minn barra, kif qed tara l-affari f'sezzjoni A? Naħseb illi għalissa għadu daqsxejn kmieni biex nitkellem fuq dawn l-affarijiet għaliex forsi Stephen jista' jitkellem fuq it-tim ta' Birżebbuġa kif qed jaraħu kif qed iħossu.
Pero jiena madni ma rajt il-ħadd minn daw it-timijiet jilgħab, jiġifieri qed ngħid x'naħseb li fuq il-karta għandu jkun. Però kif qedna il-futbol ma jitlax fuq il-karta. Però naħseb li Biżebbuġa qegħdin f'pożizzjoni tajba. Anki għal fatt li jekk min se jiżbal ħattart li huwa naħseb tim saħħtu wkoll ħajibdew anke b'xi punt imnaqsa dal-istaġun u allura hemmhekk naħseb li Biżebbuġa għandhom dak indaqsxejn vantaġġ. Biżebbuġa jien insegwihom għaliex is-sena l-oħra kienu fil-grupp magħna, is-snin ta' qabel kienu magħna wkoll f'dak li kien jissejħ Second Division. Jiġifieri naf anke l-potenzjal tagħhom x'kien, issa ovvjament żiedu anke xi plejers, ġifieri naħseb illi iva qegħdin f'pożizzjoni tajba illi jistgħu jkunu protagonisti assoluti. Min-naħa l-oħra f'sezzjoni B naraw ukoll il-grafika ta' timijiet li għandna f'din is-sezzjoni għandna lil Kirkop United, Marsa Skala, Mdina Knights Mellieħa, Imtarfa, Ormi, Santa Venera Lightnings, Zabbar St. Patrick's u Zurriq. Brian ħafna qegħdin jaħsbu illi Zabbar St. Patrick's huma il-favoriti l-kbar li jirbħu il-kampjonat. Taqbilx ma dan l-statement tixtieq inkun naf kif ukoll il-kumment tiegħek b'mod ġenerali fuq is-sezzjoni B. Mela, l-ajdut huwa li ħażabbar huma b'saħħithom, ħażabbar iridu jieħdu l-promozzjoni kemm jista' jkun malajr u anke hemm l-ajdut li jridu jibqgħu tilejn anke sal-Premier Division. Mill-ftit li rajt l-akkwisti li ħadu, iva naħseb li se jkunu ħanejtek the team to beat, però barra ħażabbar għandek Zurriq, illi Zurriq issa l-oħra falli l-om għal-ftit ħanejtek, u naħseb li dis-sena rridu li jkunu protagonisti. Għandek Marsa Skala, bħalma semma Steve l-ewwel għadu tim żgħir żagħżugħ u qed jarmaw tajjeb naħseb biex jiċċellenġjaw. Però naħseb li apparti iż-Żabbar u ż-Zurriq naħseb li t-timijiet l-oħra ħajkun hemm ġlieda sabiħa naħseb biex għal dawk it-tliet pożizzjonijiet l-oħra ħanejtek biex jidħlu fil-playoffs. Però ma neskludi xejn għaliex fil-futbol sorpriżi jkun hemm, ġifieri ma neskludix li jkun hemm timijiet oħra li jidħlulhom anke lil daw iż-żewġ timijiet. Stephen, bħalma sa sejt il-Brian nixtieq wkoll nieħu il-kummenti tiegħek fuq sezzjoni B bħala bniedem il qed tara ħanejdu hekk dak il-kampjonat minn barra. Bħalma għal-Brian, il-sezzjoni B ħatkun ħanibula kif tista' battajt eċitanti iktar mid-sezzjoni għal-kemm bħalma għaċċenna ħafna iktar minn darba waħda. Dak li der fuq il-karta ma jfissirx li huwa magħluq għaliex jekk ikollok tim żgħir li m'għandu xejn xitlef u joħroġlok u ġablek gowl jaf jisbilanċjalek anke psikoloġikament l-iskwadra tiegħek. Però għalkemm ħażabbar jidhru li t-tir tagħhom huwa li jagħmlu promozzjoni u jidhru li msemmija li ħajjitalaw ħatkun easy going. Jiena ngħid li tittara għandek Zurriq li s-sen li tkunu fis-sezzjoni tagħna ħal-Kirkop li wkoll ġew fil-playoffs. Għandek il-Mellieħa li jiena il-Mellieħa d-maratons tal-istaġun, però bħalma għal-Brian labna daw diversi staġuni li għaddew, il-Mellieħa dejjem kienu hemmhekk, dejjem kapaċitu kill-lob. Għandek il-Marsa Skala, ġifieri jekk ħajbqgħu Marsa Skala bl-istess u akkwistaw plejers ma dak li kellhom, naħseb Marsa Skala ħajkun skwadra li ħatkun tagħti wkoll challenge tajjeb, ġifieri naħseb iva ħajkun sezzjoni interessanti immens, però jiena kemm is-sezzjoni tagħna u kemm is-sezzjoni B ma niskludix il-fatt li timijiet li forsi huma inqas kwotati jaqtaw figura tajba.
L-aħħar ħansejħulek, għandna wkoll diversi kummenti, għandna lil James Sajt li qed jistaqsi x'taħsbu fuq ħal-qormi peress li għadhom niżlu, taħsbu li għandhom ċans jitilgħu? Naħseb bħal-qormi għalmenu milli naf sa issa qed jerġgħu jibnu kollox mill-ġdid. Naħseb ikun prematur li ħala qormi jitilgħu dan l-istaġun. Naħseb jiena ħal qormi ħajibnu il-foundation tal-team u mbagħad iva l-qudiem nemmen li jkunu kapaċi li jiċċellinġaw. Però naħseb dan l-istaġun naħseb ikun kmieni wis anke għall-players forsi li għandhom u fuq din jibnu. Brian, dana qed nitkellmu fuq tim li qegħdin fis-sezzjoni tagħkom. X'qed tistenna mill-qrima dis-sena? Fimni, ħal-qormi huwa raħal insomma belt aktar mill raħal kbir, ġifieri naqbel ma' Stephen illi naħseb illi jerġa' jirnexxielhom jibnu u jkunu jerġgħu jiġu b'saħħithom. Rigward dal-istaġuni fimni, ħal-qormi waqgħu issa kellhom il-problemi tagħhom, jidher li għandhom ħafna mill-problemi jew biċċa mill-problemi li solvewhom, ħadu xi akkwisti, però naħseb jiena nemmen li ħal-qormi ħajkunu mat-timijiet l-oħrajn ħanejtek mhuwiex the top team jew the top two teams, imma mat-timijiet l-oħrajn jiġġieldu għal pożizzjonijiet l-oħrajn. Jiena fl-opinjoni tiegħi hekk nemmen. Kummenti oħra minant Brady Buġejja, il-livell ta' arbitraġġ huwa batut fl-ogħla diviżjoni aħseb u wara fil-kampjonat li qegħdin niddiskutu l-lejla. Hawnhekk jidher li Brady Buġejja li naf ukoll partitarju ta' Zabbar St. Patrick tjuri d-diżappunt ukoll lejn il-level ta' arbitraġġ illi hemm across the board by the looks of it. Stephen O'Brien biex anki wkoll nuwindjaw naqra l-affarijiet. Nixtieq illi tgħaddu messaġġ finali lill-partitarji ta' Birżebbuġa St. Peters u mellieħa rispettivament illi l-lejla qegħdin isegwu dan il-programm. Ħalli fidejk Brian, ħalli ftakrim. Fidejk, Brian. Tajjeb, mela ħammorru minn nord ta' sawt, lok bil-kontra. Le, aħna bħala klabb qegħdin fi żmien kruċjali u ngħid qegħdin fi żmien kruċjali għalfejn. Illa għaliex ħansemmi lili l-ewwel. Jiena apparti li qed coach tal-kbar, dis-sena għandi biċċa xogħol naqra iżjed illa għaliex qiegħed anke technical director tal-iskola tal-futbol tal-Mellieħa. U għalhekk qed ngħid qegħdin fi żmien kruċjali. Illa għaliex qed nippruvaw illi nissudaw il-bażi. Illa għaliex l-iskola fl-aħħar mill-aħħar għandha tkun il-bażi ta' kull tim. Qegħdin nippruvaw nibnu għamilna programm totalment ġdid, programm illi jiena barra għandi żewġ head coaches dis-sena flok wieħed, ġifieri għandi head coach taż-żgħar u ieħor tal-kbar. Allura flimkien qegħdin nibnu programm, ċoħe bnejn lest il-programm, biex miż-żgħar sal-kbar nilagħbu kulħadd l-istess stil ta' futbol. Il-biċċa tax-xogħol hija di tieħu żmien. Di ma ssirx b'ġimgħa, ma ssirx xahar, ma ssirx sena. Tieħu snin, il-programm li għamilnu huwa programm ta' 9 snin, però ovvjament 9 snin oħra ma nafx min għad ikun hawn fil-klabb, jekk ikun xawjina, jekk ikunux coaches li diġà qegħdin hawn, jekk ikunux coaches oħrajn, però l-programm qiegħed hemm, ħanippruvaw nimxu miegħu, nibnu fuqu, u allura għandna bżonn dak iċ-ċans biex nibdew nibnu. Jidher li hemm tfal interessanti, speċjalment fl-under 17 tagħna, hemm grupp ta' tfal interessanti, hemm grupp ta' tfal li qegħdin inħarsu lejhom illi jistgħu jkunu protagonisti fil-futur qarib, u allura
irridu dak ftit żmien biex nibnu dak li għandna f'moħħ. Stephen, il-messaġġ lejn il-partitarji ta' Birżebbuġa St. Peters. Jiena li nixtieq ngħid huwa li dis-sena bħala kumitat u anke bħala technical staff qed inħarsu b'ottimiżmu. Nixtieq li nagħtu ċans nħallu lill-players u lit-team jilgħab il-logħba ma ngħaddux kummenti sfortunatament tal-supporters ta' Birżebbuġa biss in ġenerali. Kulħadd jibda l-kummenti tiegħu bħalli kieku huwa xi espert kalċistiku li mhuwiex sew. Nħallu speċjalment lil dawn il-players ikomplu jikbru, nħallu min għandu jaħdem ikomplu jaħdem biex nibnu għal-futur u bħalma għal Brian l-affarijiet ma jsirux fi-staġun. Inti tibni, tfassal, tippjana u mbagħad biex tilħaq your ultimate goal. Mela il-messaġġ finali ejja mmorru nieħdu pjaċir bil-logħba, il-logħba li aħna hija tant tal-qalbna, nieħdu pjaċir nikkompetu, sabiħ nirbħu, però sfortunatament ma tistax tirbaħ dejjem. Allura rridu biss inħarsu lejn li fejn il-players għandhom bżonn dak is-support. Ntuhulhom dejjem iktar u iktar meta jkunu qegħdin f'logħba speċjalment fejn inti għandek dak il-pressjoni kontinwa fuqhom. Grazzi lil Brian u Stephen tal-li attendew għal-programm tal-lejla kif ukoll grazzi lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. L-intervista tirritorna il-ġimgħa d-dieħla fejn sejrin darba nieħdu break qasir bil-futbol u nitkellmu fuq l-aħħar ftit ġimgħat movimentati li kellna fil-kamp tal-Formula 1 sew fit-Trakka u sew barra Trakka fejn kellna wkoll diversi aħbarijiet fejn jitlu suq ta' trasferimenti. Sar konna 3 mistednin li suppost magħhom ser nitkellmu fuq daw diversi temi. Jekk għadkom kemm tinaqdu magħna issa nfakkarkom li dan il-programm dal-waqt ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube, għaldaqstant inkitbu hemmhekk biex ma titilfu ebda video illi in-netwerk tal-Kamra Sportiva ikun qiegħed joffri. Aħna wkoll dan il-programm mbagħad noħorġuh bħala ripetizzjoni fuq il-Facebook page tagħna u fejn jitlu l-videologs li jmisser ikun appuntament il-ħadd tal-ħabta ta' 3:30 wara il-Grand Prix tal-Italja biex ukoll nagħtu ħarsa lejn dak li jkun ġara ġewwa Monza. Kif ukoll fuq il-paġna tagħna ta' YouTube ikun hemm il-programmi kollha li xandarna b'dan l-34 wieħed tal-intervista minn mindu bdew sal-lum. Tinsewx ukoll segwu din il-paġna ta' Facebook u fejn inxandru dan il-programm biex ukoll tibqgħu aġġornati fuq dak kollu qed jiġri fil-kamp tal-sports prinċipali li aħna nsegwu dan il-weekend li ġej. Ser ikollna diversi coverage fosthom ukoll anki żgur intervent wieħed mill-Istadium Nazzjonali għall-logħba Valletta Florjana u iżda aħbarijiet fuq Formula 1, Formula 2, moturi, darts, fil-fatt għuna kollha aġġornament l-Olanda rebħet 5-1 mad-Danimarka u anke wkoll futbol lokali u internazzjonali għal daqstant tinsewx illi issegwu ukoll il-paġna tagħna ta' Facebook. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Bela ma tfadalli xejn iżjed ħlif lintikom il-lejli tajjeb u appuntament għal programm Analiżi Doppja li ser ikollna il-ħadd wara nofsinhar fit-tmiem il-Grand Prix tal-Italja tal-Formula 1. Ħudu ħsieb. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.